xandru sultan tas-sema kodba mazza nisimo kelli min allum fiskir il-kelma tiegħek tuniddaw keċid l-amin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Popli kollha ċafċfu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin John De Bono Montfort. O Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna ulita id-dawl. Għamil li qatt tiżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarin mill-ktib tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, malli beda jisbaħ, l-anġli bdew jaġru lil Lot u jgħidulu: aqbad lil martek u żewġ tibniet tiegħek li hawn miegħek li ma tinqeritx fil-kastig tal-belt ta' Sodoma. Lot beda jitnikker, imma dawk l-irġiel qabduh minn idu lilu lil martu iż-żewġ tibniet tiegħu minħabba l-ħniena tal-mulej għalih. Ħarġuh u wasluh il-barra mill-belt. U malli ħarġuhom il-barra qalulhom: aħrab għax hemm ħajtek fin-nofs, la tħares warajk wanqas tieqaf imkien f'dawn l-inħawi, aħrab lill-għoljiet li ma tinqeritx. U Lot qalilhom: le Sidi, ara, sissa sab ħniena f'għajnejja il-qaddej tiegħek u kbira l-ħniena li wrejt miegħi bis-salvajt li ħajti. Imma jien ma nistax naħrab lill-għoljiet bla ma tilħaqni l-ħsara b'immut. Ara, hawn din il-belt fil-qrib, ħaniskennem, belt żgħira hi. Ħalli naħrab u nistkenn hemm, mhix belt żgħira u insalva ħajti. U wieġbu: ara, jien se naqtalek xewktek f'din il-ħaġa wkoll. Min issa neqret il-belt li għatli, fittex aħrab hemmhekk għax ma nista' nagħmel xejn qabel ma tasal hemm. Għalhekk semmew dik il-belt Soar. U x-xemx kienet tila fuq l-art meta Lot wasal Soar. Bil-mulej bat ix-xita fuq Sodoma u Gomorra, xita ta' kubrit u nar mismewwiet minant il-mulej. U ered dawk il-bliet u l-inħawi kollha madwarhom, u l-kull min kien jammar fihom, u l-ħdura kollha tal-art. U l-mara ta' Lot ħarset lura minn waraħ u saret plier tal-melħ. U Abram qam filgħodu kmieni u rħila lejn il-post fejn kien qagħad quddiem il-mulej. U ħares lejn Sodoma u Gomorra u fuq l-art kollha ta' madwarhom. U ra li kien tila duħan mill-art
bħal duħħan ta' forn. Meta Alla eret l-bliet tal-bita, Alla ftakar f'Abram u ħareġ lil Lot minn nofs il-qerda meta eret il-bliet li fihom kien jagħmar Lot. Il-kelma tal-mulej. Sart responsorjali u ngħidu flimkien, tjubitek mulej u quddiem għajnejja. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Ġarrabni mulej warbilni, iflili moħħi u qalbi. Tjubitek quddiem għajnejja. Imxejt skont is-sewwa tiegħek, ngħidu flimkien. Todnix ma' nies midimba, anqas ma' min ixerret id-dmija, dawk li għandhom fidejhom il-ħażen u flemintom rigali għarriqa, ngħidu flimkien. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Iżda jien nimxi bl-ħtija, eħlisni jien tqoħen għalija. Jiena b'riġli wieqaf fil-wita, fil-ġemat mulej lilek imbirek, ngħidu flimkien. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja, inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jien lil mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Alleluja. Alleluja. Il-mulej maku. Arem l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq dajsa u d-dixxipli marru warajh. U għamet taqliba kbira fuq il-baħar, hekk li l-mewġ beda jgħatti id-dajsa, iżda Ġesu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuqu qajmuh qalulu, salvana mulej għax sejrin nintilfu. U Ġesu għalilhom, dal-biża' kollu għalfejn, jan nista' fidi xkejkna. Imbagħad Ġesu qam, ordna lir-rieħ u lill-baħar u waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu, dan xi bniedem hu biex sal ir-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsib qasir fuq il-Vanġelu. Eżid din is-silta tirrakkonta waħda mill-ġrajiet li l-apostli sabu ruħhom fija meta kienu ma' Ġesu. Imma fl-istess ħin din is-silta tirrakkonta wkoll tant ġrajiet fil-ħajja tagħna. Aħna wkoll forsi sibna ruħna fil-maltemp tal-ħajja u rajna l-mewġ diħel fid-dajsa ta' ħajjitna u ħsibna li sa nirqu. L-apostli li kellhom il-Ġesu magħhom għamlu sewwa f'din is-sitwazzjoni ta' biża' resqu lejn Ġesu u jitolbuh. Issa għalkemm Ġesu imma ċanfarhom għax qishom m'emmnux li hu kien magħhom u li kien jaf x'qed jiġri, huma ħasbu li sa jerqu. Imma ma kellhomx fiduċja kbira f'Ġesu, anke meta raw tant mirakli li għamel f'ħajtu. U allura importanti ħafna qisu insew li Ġesu qiegħed hemm meta l-mewġ tal-ħajja jibda jerraqna. U allura din is-silta għalhekk tallimna kif għandna nikbru aktar fil-fidi, jiġifieri fil-fiduċja tagħna fil-qawwa ta' Ġesu. Li anki meta forsi naħsbu li qiegħed rieqed Ġesu huwa jkun hemm għalina il-koll. Però mhux dejjem forsi faċli għalina nifhmu din il-ħaġa. Imma aktar ma għandna nitolbu, aktar nistgħu nikbru f'din il-fiduċja f'Ġesu li tagħtina l-paċi fil-qalb tagħna. Imqar fi żminijiet ta' maltemp ta' ħajjitna. Ġesu jkun hemm ma jkunx rieqed imma jkun jaf x'jiġri. L-importanti imma li jkollna il-fiduċja fih
U dak li niser nitolbuh dal-għodu mulej Ġesu fil-mewġ tal-ħajja. Fakkarni li inti qiegħed hemm għal min? Għalija wkoll. Mela meta nkunu fil-mewġ tal-ħajja, fid-dbatijiet, fid-diffikultajiet tal-ħajja, din il-ħaġa għandi tfakkarni li għandi indur lejn Ġesu ngħidlu mulej Ġesu inti tista' kollox, għatini l-qawwa u l-grazzja li għandi bżonn f'dan il-moment. Bil-wieqfa. Alla tagħna huwa għajn ta' slim u jmexxi l-istorja tal-bnedmin lejn is-salvazzjoni. Nitolbu għalhekk u ngħidulu mulej jmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Mulej jmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Biex il-Knisja taraf fil-momenti tal-prova l-okkażjoni f'waqta li tqawwija fil-fidi nitolbu. Mulej jmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Biex il-bnedmin ifittxu soluzzjoni għal problemi ta' żmienna billi impenjaw il-moħħ u l-qalb tagħhom b'ġenerosità kbira nitolbu. Biex dak li għandu l-qawwa jsikket ir-riħ u l-baħar iġib it-tranquillità u l-paċi fil-qalb ta' min mhux kapaċi jħobb u jaħfer nitolbu. Biex l-Ewkaristija, preżenza reali ta' Kristu fostna, tkun il-wens tagħna fil-momenti tal-bżonn nitolbu. U tajb li nitolbu għal persuna llum li għandha bżonn l-għajnuna u l-ħnina talla biex jagħtiha kuraġġ, jagħtiha l-qawwa ħalli tkun tista' tkompli il-mixja tagħha fil-ħajja. Nitolbu. Fl-aħħar net nagħmlu it-talba tagħna. U Alla ta' ħajjitna il-qajiet talb tal-Knisja tiegħek li fik biss qiegħed il-fiduċja tagħha, int li jintalla u tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnob tiegħi neħħieli. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla inti jogħġbok tħaddan is-sagramenti tiegħek sabiex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel jis-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li aħna serin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew
Mister Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien roddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalek flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nidrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta u l-mulej, kull irkoppa temilek, kull il-sin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joan li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Ekku kol f'ibnek u bħal ibnek tirxoħx tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi u f'dawk l-erbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek
Xenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, ma' San Ġużeb Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missi li jħobbna, missi li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missi li lest li jenna għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nejdu l-istess talba li għallimna u nejdu flimkien. Missierna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna da kuljum qatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil minuħat għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se jitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni.
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna, ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.